Il-Boxing Day huwa l-jum li fih tradizzjonalment jitqasmu r-rigali lil dawk li ma kinux fortunati biżżejjed u rċivew ir-rigali fil-jum tal-miliet. Fi żmien ir-Rumani kaxxi tal-metall kienu jitqiegħdu barra l-knejjes biex jinġabru offerti speċjali. Tradizzjoni li ilha magħna mhux snin iżda sekli sħaħ. Il-tradizzjoni tal-Boxing Day fl-Ingilterra tmur lura sal-1663 dak iż-żmien nies fin-negozju kienu jiġbru flus u oġġetti oħra ħalli jagħtuhom lis-servanti tagħhom bħala sens ta' prazzament. Għall-Ingliżi il-Boxing Day tant hija importanti li meta taħbad fil-jum tal-ħadd din tiċċaqlaq għas-27 ta' Diċembru ħalli bekk tkun vaganza. Din il-festa hija ċelebrata f'bosta pajjiżi oħra tal-Commonwealth bħall-Awstralja u l-Kanada. Mhux lanqas f'Malta li fost l-oħrajn ma jiftħux il-banek tant li s-26 ta' Diċembru hija magħrufa bħala l-Bank Holiday. Fl-Ingilterra bħallum isir programm sħiħ tal-logħob tal-futbol li tant partitarji Maltin ikunu ilhom jistennew.